Selmilkom, iltqajna għal dan il-bulletin mediku dwar il-COVID. Il-bira għamilna 3100 swab u minn dawn irriżultaw 123 każijiet li huma pożittivi. Bekk issa it-total ta' każijiet pożittivi huwa ta' 10,320. Kellna wkoll numru ta' nies li fiequ u hemmhekk kellna 105 u allura t-total ta' każijiet li fiequ kien ta' 8,120 persuna. Kellna aħbar ukoll li kellna mewt oħra mill-bira fejn kellna anzjan ta' 82 sena li kien pożittiv għal COVID fil-21 ta' Novembru u li dan kien residenti fir-residenza ta' San Vincenz da Paul li miet il-biraħ fil-għaxija 3 ta' Ottubru. Kondoljanzi għal komplament tal-familja u raba u ħbib. U allura total ta' każijiet attivi issa huwa ta' 2051 persuna. Jekk inħarsu naqra lejn is-sitwazzjoni li għandna fl-isptarijiet tagħna kif ukoll f'dawk il-homes u sptarijiet oħra fejn qegħdin iżommu anke pazjenti għall-iżolazzjoni, fl-ITU bħalissa għandna 17 persuna li qiegħed rikoverat u jingħata l-kura bħal-COVID. Fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 11 il-persuna. Fil-komplement ta' swali f'Mater Dei għandna 45 persuna. Boffa għandna 23, St. Thomas għandna 24, l-Isptar Karen Grek għandna 10 persuni, il-Good Samaritan għandna 64 persuna, Mount Carmel 3 persuni u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex hemm 3 persuni oħrajn. Bħalma dejjem naraw it-total tal-każijiet bħalma kien mistenni huwa li issa fit-tieni mewġa li qegħdin fiha it-total ta' każijiet qiegħed jiżdied u dejjem naraw numru kumulattiv tal-każijiet. Jekk tħares naqra lejn ir-rata li kellna mill-bidunet fejn rajna l-ewwel wave u issa qegħdin fit-tieni wave qegħdin naraw issa li qed ikollna f'dan l-aħħar ġimgħat stabbilità. U anke jekk tħares lejn is-7-day moving average, din naraw li bħalissa din l-aħħar ġimgħa kellna moving average ta' 113 li qegħdin diġà ikun hemm indikazzjonijiet li huma tajbin għaliex jekk tħares lejn il-ġimgħa ta' qabel il-moving average kien ta' 120. Però importanti li nżommu saqajna mal-artu li nibqgħu attenti għal dak li jista' jkun imsemmi fejn anka il-modelli tal-ECDC qegħdin jgħidu wkoll li kull pajjiż għandu jkun preparat għaliex tkun mistenni li fil-ġranet tax-xitwa u anke la jaqleb Jannar ikun hemm ukoll żieda allura rridu nieħdu ħsieb. Kien ħarsu naqra lejn x'inhija l-positivity rate. Malta aħna minn ta' qudiem konna qegħdin nagħmlu ħafna testijiet għaliex dejjem ħassejna li waħda mill-aqwa strateġiji barra l-mezzi ta' mitigazzjoni huma li inti taqbad il-każijiet li huma pożittivi u hemmhekk inti tkun qiegħed tagħmel iżolazzjoni u tagħmel contact tracing. U aħna bħala Malta dejjem saħħaħna dan l-istrateġija tat-testjar. U anka meta nqablu wkoll x'qiegħed jiġri bħala l-epidemioloġija, aħna nħarsu lejn il-positivity rate, jiġri kemm ikun hemm każijiet li jkunu pożittivi minn dak kollu li jkunu qegħdin it-testijiet isiru. U aħna Malta dejjem żammejna positivity rate li pjuttost mhijiex daqshekk għolja bħalissa qiegħda konna average ta' qisu 4% u anka din l-aħħar ġimgħa inqasna mill-4% u dan huwa aspett tajjeb ifisser li aħna qegħdin nieħdu ħsieb din is-sitwazzjoni huwa importanti ħafna li nibqgħu nieħdu ħsieb anka dawk il-miżuri li għandna x'jekk tħares naqra x'qed jiġri f'pajjiżi oħrajn, propju jekk tħares lejn din il-grafika li għandna hemmhekk tara li pajjiżi oħrajn bħal pereżempju Poland telgħu għal positivity rate ta' 47%. Anka l-Bulgarija telgħu għal positivity rate ta' 37%. U allura rridu nieħdu ħsieb li aħna nibqgħu nżommu il-mezzi ta' mitigazzjoni li għandna u nieħdu ħsieb ukoll mezzi ta' prevenzjoni biex propju aħna ma jiġrix bħalma qed jiġri ċertu pajjiżi oħrajn fejn ir-rati qegħdin ikunu għoljin ħafna.
Jekk inħarsu lejn il-djar tal-anzjani, qegħdin naraw li għad għandna 7 djar tal-anzjani fejn qatt qed ikun hemm iktar trasmissjoni, din hija xi ħaġa li tkun mistennija meta jkollok l-ewwel każijiet u għalhekk inti tiddaħħal mezzi ta' medikazzjoni u anke kontroll f'dawn id-djar biex kemm tista' tnaqqas in-numru ta' anzjani li jiġu affettwati, speċjalment li dawn huma grupp ta' nies li huma l-iktar li jistgħu jkollhom komplikazzjonijiet, jkollhom bżonn jidħlu l-isptar u anke sfortunatament imwiet. U bat għandna xi djar oħrajn fejn ikun hemm ftit każijiet u allura kif ikollok l-ewwel jew tieni każ mill-ewwel dan jiġi iżolat ħalli inti tevita li jkollok tifqija f'dik id-dar. Fil-komunità l-maġġor parti tal-każijiet bqajna li l-maġġor parti tal-clusters li jkollna huma ġejjin mid-djar stess tal-persuni fejn inti jkollok kuntatt fid-djar u nerġa' nappella lil pubbliku biex kemm huwa importanti li meta jkun hemm każ li huwa bis-sintomi mill-ewwel ħudu l-miżuri, toqgħodux tistennew li intom ikollkom ir-riżultat, dak il-persuna li jkollu s-sintomi importanti li jiżola ruhom il-komplement tal-familja u jieħu l-mezzi ta' prevenzjoni għaliex bekk inti tkun tista' tevita li nkollok trasmissjoni għall kumplament tal-familja. U nfakkar ukoll li bħalma nafu waqt li inti għandek il-progression tiegħek f'din il-COVID infection, matul dak il-ġranet inti tiġi testjat u jkun hemm sitwazzjonijiet fejn inti matul dak il-ġranet tista' tiġi negattiv. Però dak ma jfissirx li inti issa fiqt minn kollox għaliex aħna nafu l-infectiousness ta' dan il-mikrobu iddum u allura importanti li dawk il-persuni anke jekk huma negattivi jibqgħu iżolati, jibqgħu wkoll iżolati mill-komplement tal-familja ħalli naqsu kemm nistgħu din il-mod ta' trasmissjoni. Fuq il-postijiet ta' xogħol nerġa' nappella għall-employers biex jieħdu ħsieb li nagħmlu dak il-mezzi kollha li hemm fuq il-post tax-xogħol biex aħna nevitaw li jkun hemm clusters tal-persuni u nappella lill-impjegati jekk int ħossok ma tiflaħx nafu li bħalissa u diversi virusi oħrajn, anke jekk inti tgħid isma' dan huwa tip ta' sintomu li ġieli kien ikolli x-xitwa l-oħra, is-sintomi ta' virusi oħrajn huma simili ħafna għal COVID. Allura importanti li jekk inti għandek xi sintomi ma tmurx għax-xogħol u ċempel 111 ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlulek it-test. Palma qegħdin naraw il-każi attivi tal-COVID qegħdin ikunu issa stabbli, speċjalment f'dak il-moving average li qed ikollna li huwa wkoll dal-aħħar stabbli. U l-każijiet li qed ikollna minn Għawdex bħalissa mill-każijiet kollha attivi li għandna 68 li huma minn Għawdex. Jekk naraw naqra l-każijiet bħala etajiet u anke l-gender tal-każijiet li kellna dan l-aħħar ġimgħa qegħdin naraw il-maġġor parti tal-każijiet kienu fl-etajiet bejn 25 sena u 44 sena. Però nixbdilkom l-attenzjoni li qed ikollna numru ta' anzjani wkoll li huma wkoll din jiġu affettwati li dan huwa importanti ħafna li dejjem għandna nagħmlu protezzjoni kemm nistgħu tan-nies li huma iktar friskju, speċjalment l-anzjani. U jekk inqablu dak li ġara din il-ġimgħa mal-ġimgħa ta' qabel, speċjalment inħarsu lejn l-etajiet, hawnhekk nixbdilkom l-attenzjoni lejn dan l-age group bejn 85 u 94 years li qegħdin naraw reġgħu naqra żieda oħra meta mqabbla mas-sena ta' qabel, mal-ġimgħa ta' qabel. Jekk inħarsu lejn il-moving average tal-etajiet li kellna, dan l-aħħar ġimgħa kellna average ta' età ta' 45 years. Il-mortalità għalina l-iktar importanti huwa li kemm nistgħu nikkontrollaw in-numru li qegħdin immutu, nipproteġu lin-nies li qegħdin imutu u propju jekk inħarsu lejn l-imwiet li qiegħed ikollna din l-aħħar ġimgħa kellna total ta' 17 il-mewt minn meta għamilna l-aħħar bulletin mediku tal-COVID. Fatti dawn 17 il-każ kellna 3 li kellhom il fuq minn 90 sena, kellna 4 persuni bejn 80 u 89 sena, 8 persuni oħra bejn 70 u 79 sena u 2 persuni bejn 60 u 69 sena. Palma qegħdin taraw ġieli kellna mwiet f'nies li huma iżgħar, però l-maġġor parti tal-każijiet huma f'nies li huma iktar anzjani, infatti qegħdin naraw l-iktar nies li kellna li mietu kienu l-iktar predominanti kienet firġiel f'etajiet bejn 75 u 84 sena. Il-testjar baqa' għaddej fil-ħabs kollha tagħna, fakkarkom li aħna għandna testing permezz tal-PCRs fil-ħabs kollha li f'ta' boffa fejn dak huwa iffukat għal rapid testing. U hemmhekk qed isir kemm lit-testjar li baqa' għaddej kemm fil-ħabs tagħna li għandna Malta kif ukoll dawk li propju għandna Għawdex. Fakkarkom fil-prevenzjoni tal-COVID
Dan huwa importanti ħafna, speċjalment bħalissa fi żminijiet fejn nafu li ħajkollna iktar nies peress li fix-xitwa ikunu qegħdin iktar ġewwa lura chances li l-persuni jittieħdu minn persuni oħrajn meta inti għandek ambjent li huwa magħluq huwa iktar minn kieku ma jkun qiegħed barra. Nfakkarkom fid-distanza fiżika minn persuna għall-oħra dejjem naraw li nżommu żewġ metri il-bogħod minn xulxin għaliex dak huwa li nafu permezz ta' droplet transmission ta' kif tiġi trasmessa din il-marda. Il-maskri nafu li permezz tagħhom ħafna pajjiżi raw li meta inti tikkombina l-użu tal-maskri flimkien ma' mezzi ta' mitigazzjoni oħrajn inti hemmhekk tkun qiegħed tikkontrolla. Infatti l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa propju ħarġet ukoll gwidi li huma updated ukoll fuq l-użu tal-maskri fejn qiegħda tirrakkomanda l-użu tal-maskri kemm f'healthcare settings fejn hemm indikat speċifikament li ma tip ta' maskri u PPE għandu jintuża skont iċ-ċirkostanzi fil-healthcare settings imma anke fil-komunità. U xi ħaġa li xtaqt niġbdilkom l-attenzjoni hija għaliex naraw li hemm numru ta' nies li qegħdin jużaw il-cloth masks, il-maskli ta' drab, li dawn ukoll għandhom l-użu tagħhom fil-komunità. U fakkarkom għal speċjalment dawk nies li qegħdin anka ħitu il-maskri ta' drab fid-dar tagħhom, l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa reġgħet tenniet kif propju x'tip ta' materjal għandu jintuża. Għaliex l-iktar ħaġa importanti aħna fil-maskri huwa li dawn ikollhom il-filtering tajjeb, ftakru li dawn il-maskri qegħdin nużaw huma biex aħna naqsu ċ-chances li inti tkun qed twaddab dawn id-droplets fuq ħadd ieħor. Li inti tkun tista' tieħu nifs għaliex minna għaliex inti bekk tkun tista' tkun qed titolleratja l-użu tal-maskra, infatti bħalma taraw anke aħna meta nkunu qegħdin anke tagħmel press conferences u anke titkellem u anke waqt ħin ix-xogħol tkun libes il-maskra. U ħaġa importanti ħafna il-fit li tkun qiegħda tagħlaq tajjeb mal-wiċċ tal-persuna. Il-materjali għandu jintuża qiegħed jiġi wkoll indirizzat dawn il-linji gwida tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa fejn infakkarkom li l-inner layer ġifri dak il-drab li ħajkun qiegħed imiss mal-wiċċ tal-persuna għandu jkun tip ta' drab li jkun jassorbi. U allura mek inti jkollok film ta' droplets li għandek li jkun qiegħed fuqu u allura l-aħjar drab li inti tuża għal ġewwa tal-maskra huwa tal-cotton. Il-lejer ta' barra jrid ikun tip ta' drab li ikollu li ibiet il-droplets jiġifieri rippellja id-droplets u allura l-aħjar drab għandu jkun jew polyester jew xi blend tal-polyester u dak il-middle layer tan-nofs bejn dawn iż-żewġ layers għandu jkun ta' materjal li jkun qiegħed jagħmel il-filtering ta' dawn id-droplets. U anke li jekk ħarġu xi droplets iżommhom ġa fihom. U allura dan l-aħjar drab għandu jkun tal-propylene. U wkoll l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa diġà tenniet ukoll bħalma konna wkoll qed ngħidilkom li dawk il-maskri li jkun fihom l-exhalation filters m'għandhomx jintużaw fil-komunità għaliex hemmhekk inti tkun qiegħed tikkrea pożizzjoni fil-maskra fejn hemmhekk ikunu jistgħu jgħaddu droplets u allura il-vantaġġ li aħna qegħdin nużaw il-maskri biex nipproteġu lil ħadd ieħor hemmhekk tkun qiegħed titilfu. Alla nappella lil pubbliku dawk li naf li ħafna nies pruvaw iħituhom huma li huwa xi ħaġa li hija tajba ħafna però imxu ma' dawn il-linji gwida li aħna wkoll nkunu qegħdin nippubblikawhom ukoll fuq il-mezzi soċjali u anke fuq il-medja. U nħeġġeġ lilkom ġurnalisti biex ukoll tiggwidaw lil pubbliku dwar dawn it-tipi ta' materjal li għandu jintuża biex aħna nkunu żgur li dak il-maskri li qegħdin nużaw ikunu tajbin. Ma nieqfux ngħidu qatt fuq l-importanza tal-iġene tal-idejn u dan huwa importanti biex nevitaw kemm il-COVID imma anke ħafna mill-marti ieħor li hawn madwarna. Bajna dejjem blit-testjar fl-ajruport aħna wkoll biex dawk in-nies li ġej minn pajjiżi oħrajn, speċjalment l-Amber List fejn nafu li hemm pajjiżi li għandhom rati għoljin iktar minn tagħna, dawn għandhom l-obbligu li jġibu t-test minn barra minn Malta u dak li ma jġibux aħna nagħmluhom it-test ta' Malta fl-ajruport. Infatti aħna l-ajruport bdejna bir-rapid tests u mit-19 sal-25 ta' Novembru għamilna 810 tests u minn dawn ħarġu 5 li huma pożittivi. Sa issa għamilna total ta' PCR tests ukoll sal-14 ta' Novembru ta' 1933 minn dat total konna sibna 73 positive cases u it-total ta' rapid tests li għamilna minn meta bdejna fil-15 November sa' 25 ta' November kienu ta' 1361 u minn dawn 10 ħarġu reattivi.
Fakkarkom, bħalma semmejt qabel, li bħalissa naf li ħafna nies li forsi kollhom id-deni u griżmejhom jiġawhom, sintomi ta' sola. Dawn huwa importanti ħafna li huwa diffiċli ħafna li taraf jekk huwiex il-COVID jew inkella mart respiratorju ieħor. U allura l-aħjar mod li inti tkun taf huwa li ċempel il-111 u tkun tista' tagħmel it-test u aħna hemmhekk imbagħad nkunu qegħdin niggwidawk bir-riżultati. Nfakkarkom ukoll fil-COVID Alert Malta biex min għadu ma downloadja ħiex jiddownloadja għaliex din ħatejn ħafna fil-contact tracing, tejn lilek li jekk inti kellek kuntatt ma' persuna u dak il-persuna ma jkunx semmik magħna meta aħna nkunu qegħdin nagħmlu l-contact tracing minn naħa tagħna, inti tkun qed tirċievi l-alert jekk inti tkun qiegħed espost għal riskju minn dal-persuna. Tajb, ngħidu li kellna numru ta' nies li downloadjawa kien ta' 86,250 li huwa kważi 18% tal-population tagħna tad-digital age. U kellna kważi 400 li dawn propju daħlu l-kodu allura ħarġu il-messaġġi u l-alerts fuq il-mobiles ta' dawk in-nies li kienu f'kuntatt magħhom. Naw nappellakom li bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni li fl-aħħar dejna naraw naqqa xaq ta' dawl, il-fatt li issa għandna żewġ kumpaniji li propju din il-ġimgħa daħlu l-applikazzjoni tagħhom għal liċenzjar tal-COVID vaccine propju mal-European Medicines Agency. Malta bħal pajjiżi l-oħrajn fl-Unjoni Ewropea ħanoqogħdu naraw tgħidilna l-European Medicines Agency u nistennew li dawn ikunu qegħdin joħorġu l-liċenzjar mill-European Medicines Agency biex bekk aħna nkun nistgħu nibdew nlaqmu l-popolazzjoni tagħna skont id-dożi li aħna jkollna u skont l-istrateġija ta' min huma l-iktar nies li aħna għandna bżonn inlaqmu kif jibdew jiġu l-vaccines. Infakkarkom bħalma konna qegħdin dejjem ngħidu il-vaccines huwa tajjeb li ħajġu hija il-pass tagħna l-ewwel li l-ewwel aim tagħna huwa li aħna innaqsu n-nies li jkunu qegħdin iktar friskju li nnaqsu l-imwiet. U allura il-fokus tagħna huwa li innaqsu l-imwiet. Eventwalment imbagħad fix-xhur li jkunu ġejjin u nibdew inlaqmu iktar nies u mbagħad nkun nistgħu nibdew naraw mbagħad l-effett ta' din il-tilqima fuq it-trasmissjoni fil-komunità. Però sa dak iż-żmien importanti li aħna ma nitilqux dak kollu li aħna rnexxinna niksbu. Li aħna nibqgħu għaddejjin bil-mezzi ta' prevenzjoni u nibqgħu għaddejjin bil-mezzi ta' mitigazzjoni li għandna. Għaliex bekk aħna sakemm ikollna l-popolazzjoni li hija mlaqma nkun nistgħu nibqgħu nipproteġu mill-COVID. Grazzi. Welcome everyone to this medical bulletin on COVID. Yesterday we performed 3,100 tests, and from these we had 123 positive tests. So the total number of persons who have been positive since the start of the pandemic is 10,320. We also had 105 persons who have recovered, so the total number of recoveries is 8,120. Unfortunately, we had another death yesterday, and so the total number of deaths is 149. We also have, removing the recovered cases and also considering the number of deaths that we have, the number of active cases is 2,051 cases. We'd like to appeal to everyone that now we have the good news that the vaccines are nearing to the licensing. The Maltese authorities, similarly to other member states within the European Union, will be awaiting the licensing of the vaccines from the European Medicines Agency. And with the vaccines that we will start getting, lots by lots, we will start vaccinating the public. It is important that at this time, and even until we roll out the vaccination, whereby we then roll out the vaccination over the coming months, it is important that we continue to adhere to the measures, especially now that many people are planning for their Christmas festivities. It is important that you take note that you keep to your household, which is very important because this virus can spread
from one person to the other, and we know that many persons can be asymptomatic, so that person you will invite in your home may be a person who is positive and he and you would not know, and you can easily have this spread in your household. So I appeal to everyone to let us hang on for a couple of more time, because now we will soon have the vaccine, and we need to continue adhering to the measures until we have vaccinated the general population. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet ġurnalisti. Insellem lek, Professor Gawci, ovvjament bħalissa bdina deħlin fix-xhur biex ngħidu hekk xi twin il-kesħa bdina nħossu iktar u wieħed jistenna li n-nies jibdew forsi jimirdu iżjed mhux bil-fors banka bil-COVID-19, forsi kif jista' jkun hemm xi proċess ta' filtering anka fir-rigward tal-swabs li jsiru sabiex ovvjament il-peace ma jiżdix fuq l-swabbing centers pajjiżna tarfu eżempju li dan jista' jkun każ ta' influenza u dan ikun każ ta' COVID, ovvjament sabiex il-peace fuq il-swabbing centers ma jiżdiedx. Grazzi ħafna ta' din mistoqsija importanti ħafna li aħna wkoll bħala awtoritajiet tas-saħħa mill-ewwel konna bdejna nippjanaw għaliha mill-bidunet għaliex konna qed nistennew li la darba jibda jidħol l-istaġun tal-influenza ħajkollok iktar nies li jkunu qed ikollhom is-sintomi u allura l-peaks fuq is-swabbing center kif qed tajjeb inti jkun qiegħed jiżdied. Huwa diffiċli inti tara fis-sintomi tal-COVID minn dawk tal-influenza jew ta' virusi oħrajn għaliex huma ħafna drabi li huma simili, allura l-uniku soluzzjoni hija li n-nies jittestjaw. U għalhekk aħna mill-ewwel ftaħna dawk is-swabbing centers kollha, bħalma rajtu aħna mill-bidu tal-pandemija, l-ewwel bdejna billi konna propju morru fid-djar tan-nies nagħmlu swabs, però rajna li din ħadd kompli tiżdied u bdejna ċentru wara ċentru bqajna niftħu iktar swabbing centers. U anka issa biex aħna nkun nistgħu nilħu wkoll mad-domanda li ħajkollna għaliex niftakru wkoll li aħna għandna laboratorju wieħed, allura aħna qegħdin ninvestu wkoll fir-rapid swabs. Jiġifieri ħloqna ċentru propju ta' boffa biex ikun dan qiegħed jagħmel rapid swabs. U anka libna dak li t-testjar li konna qegħdin nagħmlu l-ajruport għal rapid swabs ukoll biex inti wkoll tkun tista' ssaħħaħ li t-testjar hemmhekk u anka li inti jkollok biżejjed kapaċità biex inti tkun tista' tagħmel dawk il-propri nies li għandhom bżonn ikollhom test permezz tal-PCR, propri jsir bil-PCR u l-ħajn ikun jistgħu jsiru bir-rapid test. Ġifdan huwa il-pjan strateġiku li kellna mill-bidunet biex aħna nkun nistgħu nilqgħu għal din id-domanda. Nsalimlek, Professor Gawci, għandi ta' mistoqsijiet. Mela, kemm hemm studenti fi kwarantina u meta se jasal il-vaċċin jekk hux fl-ewwel, fit-tieni u t-tielet ġimgħa ta' Jannar u jekk hux it-tfal se jingħataw il-vaċċin u jekk tistax issiefer mingħajr vaċċin. Finalment, taħseb li l-parata ta' Jum ir-Repubblika hija fuqta daħlulna rapporti ta' tħassib minn soldati u anke ġenituri tagħhom li fir-rehearsals mhux qed tinżamm id-distanza soċjali għal din il-parata. Grazzi ħafna. Saqsit naqra fuq n-nies li għandna f'kwarantina. Bħala nies li għandna totali f'kwarantina huwa ta' 4,168. Għandna wkoll numru ta' nies oħrajn li anke għandna healthcare workers li qegħdin f'kwarantina għaliex bħalma tistgħu tifhmu healthcare workers ukoll ikunu qegħdin esposti għal situazzjoni soċjali bħal kwalinkwa persuna oħra, però aħna nibqgħu għaddejjin ukoll anke fejn għandek healthcare workers li anke fejn huma qegħdin dawn kellhom espożizzjoni dawn ukoll ikunu qegħdin f'kwarantina. Semmejt inti l-istudenti kellna numru ta' każijiet li kellna kemm staff li jaħdmu fl-iskejjel li kienu pożittivi. U anka kellna xi ftit tfal li wkoll kienu pożittivi. U aħna meta jkollna xi każ fl-iskola hemmhekk mill-ewwel nagħmlu risk assessment. Fatti ħafna ġenituri saqsuna għaliex pereżempju t-tifla tiegħi kienet f'klassi naf li kien hemm xi każ f'dik l-istess klassi u t-tifla tiegħi ma battuhiex kwarantina. Ir-raġuni hija għaliex aħna f'kull każ nagħmlu risk assessment li inti tara min kienu dawk it-tfal u anka l-adulti li kienu f'kuntatt mal-persuna pożittiv biex inti tagħmel assessment ta' min veru għandu bżonn imur f'kwarantina. U allura hekk nappella l-ġenituri li aħna nkun qegħdin nikkomunikaw magħkom u anka ikunu biss dawk it-tfal li vera għandhom bżonn imorru f'kwarantina biex inti hemmhekk ikun sar kollu dan abbażi ta' risk assessment. Semmejt ukoll fuq il-parata
u anka li għandek training li kun qiegħed isir niftakru li aħna wkoll konna ħriġna linja gwida anka ta' ċertu attivitajiet, anka per eżempju ħriġna linji gwida anka per eżempju ta' arts lessons bħal per eżempju dancing, etc. ta' kif jistaw isiru mezzi ta' mitigazzjoni anka meta jkun qiegħed isir ċertu rehearsals ta' ċertu attivitajiet li jkunu qegħdin isiru. Nfakkar li huwa importanti ħafna li dak li nafu bħala prevenzjoni li huma id-distanza minn persuna għal oħra u anka l-użu tal-maskri huwa importanti ħafna bħala mezzi ta' mitigazzjoni. Orlof Snar Tajjeb, Professor Gawci, Jessica Arena mit-Times of Malta. Mela mistoqsija, semmejt li għandkom l-iskeda ta' kif joħorġu l-ewwel vaccines f'Jannar meta jaslu. Din lista kif tkun eżatt, semmejt ovvjament li ħajkunu nies vulnerabbli u frontliners. Meta nitkellmu fuq vulnerabbli di tkun il-lista sħiħa ta' bħal pereżempju li saqsejtu n-nies jibqgħu id-dar f'Marzu li jinkludu nies bid-diabete jew problemi tal-qalb. U bħala frontliners maqdiet bħall-MUT pereżempju tisostnu li anke l-għalliema għandhom ikunu inklużi f'din il-lista, forsi tistgħu tgħidulna dik. Il-mistoqsija l-oħra, peress li il-vaccine ħajkun f'ġiex dozi, meta ngħidu pereżempju Malta allokata 300,000 doza, dak ifisser li 150,000 persuna tkun tista' tieħu il-vaccine jew dik il-300,000 ħatkun irdupjata. L-aħħar mistoqsija, taħseb li bil-aħbarijiet li qed nisimgħu f'dawn l-aħħar jiem dwar il-vaccine kollu aħbar tajjeb, taħseb sa Mejju nkunu wasalna fis-sitwazzjoni għan-normal? Grazzi. Mela, fuq il-vaccines bħalma rajtu aħna konna minn taqdim li propju tħallna fil-joint procurement tal-Unjoni Ewropea fejn hemmhekk l-Unjoni Ewropea tkun qiegħda tagħmel l-arranġamenti mal-kumpaniji u bekk inti l-pajjiżi jkunu qegħdin jiġu allokati id-dożi ta' skont il-popolazzjoni tagħhom. Bħalma spiegajna wkoll il-dożi tal-vaccines wara li tiġi liċenzjata anke biex nwieġeb mistoqsija li kelli ta' qabel ukoll, hemmhekk aħna nafu li l-ħsieb huwa li l-pjan huwa li jiġu liċenzjati lejn l-aħħar tas-sena u allura mbagħad aħna f'Jannar ikollna l-ewwel ammont ta' vaccines li ikollna. Jekk tħares lejn kif ħajġu mqasmin aħna nkun nistgħu nippubblikaw propju dawn il-final deċiżjonijiet li qegħdin nieħdu ta' kif ħajġu mqasmin skont propju id-dożi li ħajġu allokati. U allura hemmhekk dik tkun tista' tiġi ppubblikata iktar tard. Nfakkarkom ukoll li meta aħna nafu li għandna dawn il-vaccines, l-ewwel vaccines li ħajġu liċenzjati, kemm dik tal-Pfizer kif ukoll dik tal-Moderna, dawn iridu jingħataw żewġ dożi. Allura aħna il-pjan tagħna huwa bbażat ukoll li inti dawn ikunu qegħdin jinkludu li kull persuna ħajkun qed jingħata doża u mbagħad ikollu wkoll it-tieni doża mill-istess vaccine li jkun ħa l-ewwel doża. U dan huwa kollu fil-pjan li qed ikollna. Bħalmet sa meta ħanibqgħu għaddejjin din is-sitwazzjoni jiddependi ħafna fuq diversi ċirkustanzi li jiddependi kemm kif ħajkunu qegħdin ġejjin dawn il-vaccines, jiddependi ħafna mill-uptake tal-pubbliku u jiddependi ħafna wkoll kemm mill-poplu Malti u Għawċi jibqa' jsegwi l-mezzi ta' mitigazzjoni. Barra minn hekk ukoll jiddependi ħafna kif din il-vaccine ħatkun qiegħda propju tnaqqas ir-rata ta' trasmissjoni fil-komunità. L-għoda l-fatturi kollha jridu jiġu ikkonsidrati u aħna dawn iż-żminijiet bħalma konna qegħdin nagħmlu inħarsu lejn l-epidemioloġija u nibbażaw ukoll il-deċiżjonijiet tagħna fuq dan hekk ħanibqgħu nagħmlu ukoll anke bil-vaccination strategy tagħna. Il-wara nofsinhar tajjeb Ruth Castillo TVM dwar it-tilqima għal COVID. Min diġà kellu il-COVID u rakkomandat għandu xorta jieħu it-tilqima għal COVID, mistoqsija oħra, min se jsifer ħajkun obbligat li jieħu t-tilqima u x'informazzjoni hemm sissa mill-istudji li saru dwar is-side effects tagħha. Mistoqsija oħra hija fuq it-tilqima għall-influenza mill-ħadd li għadda reġgħet komplittinata din it-tilqima fost oħrajn l-anzjani u persuni vulnerabbli. Dan ifisser li hemm segment ta' persuni li ma jqgħux dawn il-kategoriji li ma jistgħux għadhom ma jistgħux jieħdu din it-tilqima. Hija realtà din ħajjispiċċaw ma jieħdux it-tilqima, jinkwetak dan? Grazzi ħafna.
Iva, mistoqsija importanti ħafna tal-persuni li diġa kienu COVID positive u jekk dawn għandhom xieħdu it-tilqima la darba ħna jkollna l-COVID vaccine. Risposta hija iva, għaliex li nafu huwa li meta persuna abditu l-COVID, aħna ngħidu la natural infection, hemmhekk nafu li l-immunità li l-ġisem jibni għal natural infection mhijiex daqshekk qawwija li l-persuna ħajservih tul ta' żmien. Meta tħares imma lejn l-immunità li tik il-vaccine hija iktar immunità li hija aktar qawwija u iktar immunità li tista' sservi fit-tul. U allura u għalhekk li dawk in-nies kollha li diġà kienu positive għal COVID, importanti li huma wkoll darba aħna nsejħulkom biex tieħdu din il-vaccine, importanti li huma wkoll jieħdu din it-tilqima. Ċara wkoll li Malta bħal diversi pajjiżi oħrajn il-COVID vaccination miex sa tkun obbligatorja, però l-esperjenza li rajna aħna kemm minnaħa tal-influenza vaccine. Kif ukoll il-vaccines l-oħrajn li nagħtu l-tfal, tajjeb, naraw li f'Malta għandna uptake tajjeb tal-vaccination li għalija xi ħaġa li hija pożittiva ħafna għaliex hemmhekk tara li l-poplu Malti ikun qiegħed jifhem l-importanza li inti għandna dawn il-vaccines li huma jkunu qegħdin jipprevenju ħafna mart li huwa serju ħafna. U l-istess nappella lil pubbliku li aħna bħalma qegħdin taraw qegħdin nkunu attenti ħafna ħanistennew ukoll il-liċenzjar tal-European Medicines Agency għaliex għalina is-safety tiġi l-ewwel u għalhekk naraw li l-poplu Malti ikun qiegħed jikkorri wkoll għal din it-tilqima. Minnaħa ta' side effects mill-ftit studji li qegħdin isiru, side effects li huma mhumiex daqshekk qawwin li ġieli jkollhom jitla' d-deni bħalma ġieli ikun hemm anke f'sitwazzjonijiet f'tip ta' vaccines oħrajn u anke kien hemm xi rapporti ta' nies li jħossuhom għajjenin. Però jekk tqabbel dawn is-side effects ma x'jista' jiġri kieku inti propju tieħu l-COVID, ir-riżultati tan nies li għandna l-isptar u r-riżultati tal-imwiet li għandna jistgħu propju jtuna r-risposta. Fuq it-tilqima tal-influenza, aħna rajna rispons qawwi ħafna. Infatti f'ġimgħa l-ewwel lot ta' flu vaccines li ġibna li kien ta' 100,000 mill-ewwel ittieħdu minn dawk in-nies li aħna l-iktar li xtaqna nlaqmu li huma dawk in-nies li huma ta' aktar avvanzata u dak in-nies li għandhom mart kroniku. U dan huwa l-ikbar target group li aħna rridu nilħu u għalhekk anke b'dan il-lott li ġibna issa aħna ħallejnieh biss għal dawk in-nies li huma f'dawn il-gruppi. Ħalli bekk aħna nkun nistgħu nipproteġu l-iktar nies li vera għandhom bżonna. Kif ikollna iktar tilqim aħna nkun nistgħu dejjem nespandu però aħna qegħdin nagħmlu monitoring ukoll ħalli naraw kemm qegħdin ikunu dawk in-nies li qegħdin joħduha. Barra minn hekk ukoll aħna din it-tilqima tal-influenza ipproteġejna wkoll il-frontliners tagħna billi din kienet offruta għalihom ukoll għaliex importanti li aħna nipproteġuhom għaliex huma wkoll qegħdin fil-komunità u rridu nipproteġuhom biex huma jkunu protetti huma imma anke jkunu qegħdin available ukoll biex ikun jistgħu propju li jagħtu l-kontribut tagħhom fis-servizzi tas-saħħa li bħalissa l-iktar li għandna bżonn. Nafu li fi żmien tax-xitwa ikollna l-iktar nies li jkunu qegħdin jimirdu b'mart allura l-iktar li jkun hemm influx ukoll fl-isptarijiet tagħna. Dawk kienu l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, nixtieq nirringrazzja l-ġurnalisti kollha tal-għajnuna tagħkom u anke li twasslu wkoll dawk il-mistoqsijiet li jkollhom il-pubbliku u nixtieq nirringrazzja l-pubbliku li bħalma għaddejna dawn ix-xhur kollha li aħna għadna attenti kif aħna nistgħu nipproteġu lilna nfusna minn dan il-virus. Issa li għandna l-aħbarijiet tajbin li bil-mod ħajibda jkollna dawn il-vaccines, baqalna ftit żmien ieħor li rridu nibqgħu nieħdu ħsieb tagħna nfusna u dawk ta' madwarna, nibqgħu nużaw il-mezzi ta' prevenzjoni u l-mitigation measures, nifhem li ġej żmien li mhuwiex daqshekk faċli li nqattaw miliet differenti minn miliedijiet li kellna fi żmien ta' qabel, però dan jgħaddi wkoll u jalla nkomplu nkontrollaw is-sitwazzjoni bl-għajnuna tagħkom bħalma minna sa issa. Grazzi.